Il-Gvern nieda formalment il-Pre-Market Consultation għall-ewwel fażi ta' riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir bilan li jitkejjel l-interess ta' investituri lokali u internazzjonali fil-proġett. Il-konsultazzjoni li se tibqa' miftuħa għal 4 xhur qed titmexxa mill-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir b'assistenza teknika tal-kumpanija Grant Thornton. L-ewwel fażi tal-pjan tinkludi iż-żona tat-Tinet tal-Patata, is-sit tal-Ex Power Station, l-Olja tal-Ġeżwiti, id-Dwana, Mifsud, Verenda u Bridge Wharf. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli qalet li l-proġett għandu valur nazzjonali u għandu jgħin biex jiġbed lejn pajjiżna investiment li jirrispetta l-identità tal-Port il-Kbir. Nagħtu importanza li nżommu l-skyline eżistenti, importanza l-aspett kulturali u dak arkitettoniku, irridu li jkun hemm postijiet li huma aċċessibbli għal kulħadd għaliex wara kollox nemmen. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Gino Kawki spjega li wara li jingħala il-perjodu tal-konsultazzjoni jibdew diskussjonijiet aktar fid-dettall mal-investituri interessati. Uffiċjal li jaħdem mal-kumpanija Grant Thornton, George Vella, spjega għalfejn il-proġett tqassam fuq fażijiet differenti. Jagħti l-opportunità għal żviluppaturi kemm żgħar kif ukoll kbar biex joperaw partijiet differenti tal-proġett. Il-Gvern qal li l-prinċipji li se jigwidaw il-proġett jinkludu żvilupp b'użi differenti, il-protezzjoni tal-iskajlan u tal-wirt storiku, aktar aċċess pubbliku u sostenibilità ambjentali. Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir qed titqies bħala parti mill-Viżjoni Malta 2050, ban li jingħata użu ġdid lil waħda mill-aktar żoni emblematiċi tal-pajjiż.